Ġew ippubblikati l-kundizzjonijiet tal-proklama ta' Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu skont id-dokument iffirmat mill-President ta' Malta George Vella wara talba li saret mill-Avukat Mark Sant li qed jidher għall-Koħħu. Il-maħfra presidenzjali tapplika biss għall-omiċidju tal-Avukat Carmel Kirkhope li kien inqatel f'Birkirkara lura fl-2015. Din hija soġġetta għal numru ta' kundizzjonijiet fosthom li Vince Muscat jgħid biss il-verità meta mistoqsi mill-Pulizija kif ukoll meta jixed fil-qorti. It-tielet kundizzjoni tgħid li l-maħfra tapplika biss għal reati u pieni ta' natura kriminali u tista' titneħħa jekk il-Koħħu jonqos milli jgħid il-verità. Il-maħfra li ngħata Vince Muscat hija wkoll soġġetta għal konfiska favur il-Gvern li l-Koħħu rċieva għad-delitt kif ukoll li hu jħallas numru ta' spejjeż. Intant, Net News jista' jikkonferma li matul il-jum kien hemm preżenza kbira ta' pulizija anke ħdejn it-tinda tal-Patata, il-post fejn kienu saru l-arresti fl-2017 relatati mal-qtil ta' Caruana Galizja u wara nofsinhar il-Koħħu kellu jittieħed Birkirkara fil-post fejn kien inqatel l-Avukat Kirkhope. Dan huwa biss wieħed minn ħafna sviluppi li seħħew fl-aħħar 24 siegħa. Nikkonfermaw ukoll li membru tal-familja ta' Vince Muscat wara nofsinhar issejjaħ id-depo possibilment biex jidentifika l-laħwa ġuż tal-maksar. Is-sorsi tagħna jindikaw li dawn allegatament provaw jixtru lil xi ħadd tal-familja tal-Koħħu biex ma jitkellmux. Jidher ukoll skont kif rapportat f'mezzi tax-xandir li waqt interrogazzjoni il-Koħħu semma isem ta' politiku li għandu jifforma parti mill-Gvern Laburista b'relazzjoni ma' reat separat li seħħ numru ta' snin ilu. Dan l-istess isem jidher li semma wkoll minn persuna oħra u mhux biss minn Vince Muscat.